Il-fera taż-żgħażagħ tal-Partit Laburista nediet il-kampanja Endaqs li se tkun qed tikkomunika l-viżjoni ta' din il-fera favur l-ugwaljanza għas-sentejn li ġejjin. L-għan ta' din il-kampanja huwa mhux biss li jitwassal messaġġ ta' ugwaljanza iżda wkoll joħorġu ideat u proposti waqt diskussjonijiet li se jiġu organizzati. Fit-tnedija tal-kampanja l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela twassal il-messaġġ li l-koll għandna nkunu kburin b'dak li kiseb pajjiżna fil-qasam tal-libertajiet ċivili. Filwaqt li nnota li pajjiżna issa ilu snin ikun fuq quddiem f'dan il-qasam, aċċenna għal fatt li issa spiċċat id-diskriminazzjoni kontra persuni gej fejn jidħol loti tad-dem. U semma wkoll diversi miżuri li Gvern Laburista daħħal fis-seħħ biex illum il-ġurnata l-pajjiż jinsab fuq quddiem fejn jidħlu id-drittijiet ċivili. Nista' nsemmi ħafna dwar dak illi għamilna dwar x'għamel dan il-partit fl-aħħar snin illi ilu fil-gvern miżuri li waslu biex konna, għadna u se nibqgħu iċ-champion tal-ugwaljanza. U xtaqt insemmi ftit mid-diversi miżuri illi għamilna. Nsemmi iż-żwieġ bejn persuni tal-istess sess. Insemmi l-introduzzjoni tad-dritt tal-adozzjoni minn koppji tal-istess sess. Insemmi mbagħad is-servizz tal-IVF b'xejn lil koppji lesbjani filwaqt li bl-emendi l-ġodda fl-ewwel mitjum ta' dan il-gvern neħħejna l-affinità bħala ostakolu għad-donazzjoni tal-gamiti. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ġejjin f'dan il-qasam b'miżuri fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li jridu jiġu implementati fis-snin li ġejjin. Fis-snin li ġejjin irridu u se nwessaw is-servizzi offruti lil persuni transgender billi nibdew noffru l-operazzjoni għal gender reassignment bħala blaħlas bħala parti mis-servizz pubbliku tas-saħħa tagħna, jiġifieri dan l-intervent ikun fuq l-NHS. Se nkunu qegħdin nadottaw ukoll strateġija u pjan tazzjoni ġdid għal komunità LGBTIQ+ għal 5 snin li ġejjin. Se nwaqfu wkoll tim interdixxiplinarju dwar il-persuni intersex biex inħarsu id-drittijiet ta' dawn il-persuni u id-drittijiet tal-familji tagħhom. Il-Prim Ministru qal ukoll li għaddejja ħidma biex jiżdiedu fil-formularju mediċini li huma essenzjali fil-prevenzjoni tat-tixrid tal-HIV u ċentru għal komunità LGBTIQ+ li joffri s-servizzi u l-faċilitajiet tal-Gvern minn post wieħed. U għatem id-diskors tiegħu billi awgura li din il-kampanja tħalli l-frott fl-waqt li fetaħ il-bibien tiegħu għal aktar proposti u idejat mingħand iż-żgħażagħ. Fl-intervent tiegħu il-President taż-żgħażagħ Laburisti Ġorfin Buġejja immarka li l-fera laqgħet bi pjaċir l-aħbar li persuni gej issa jistgħu jagħtu d-dem bla diskriminazzjoni. Intant, it-tnedija tal-kampanja Endaqs issoktat b'diskussjoni li matula inqasmu diversi esperjenzi dwar dan il-qasam. Fost dawk li tkellmu kien hemm Gebi Kallejja mid-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem, il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista u deputat parlamentari Randolph De Battista u Amanda Kossaj. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg u l-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Cyrus Engerer. Is-Segretarju Ġenerali taż-Żgħażagħ Laburisti Marija Allul qalet li matul din il-kampanja mistennija jiġu diskussi diversi aspetti tal-ugwaljanza. Peress li bħalissa ninsabu fi Pride Month ħassejna li huwa xieraq li nibdew din il-kampanja permezz ta' diskussjoni fuq l-ugwaljanza kif ukoll il-komunità LGBTIQ. Ġifieri tul dawn is-sentejn bħala żgħażagħ Laburisti ħankunu qed nibdew diskussjoni dwar l-isfera wiesa tal-ugwaljanza kif ukoll policies li nixtiequ mmexxu l qudiem f'dan ir-rigward.